Il-bżonn ta' iżjed bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja u għall-messaġġ ewlieni li ħareġ minn Business Breakfast li sar fl-okkażjoni tal-ewwel sena mit-tnedija tal-proġett Equality Beyond Gender Roles, proġett tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza li għandu l-irwol tar-raġel fuq il-post tax-xogħol, l-ugwaljanza u l-ġeneru fiċ-ċentru tiegħu. Fejn jidħol il-work-life balance, il-bilanċ bejn il-ħajja privata u ħajja tax-xogħol, l-irġiel ftit li xejn jipparteċipaw fil-ħajja tal-familja. Fil-preżenza ta' unions u rappreżentanti ta' kumpaniji privati, il-Kummissarju Rini Lajvira spjegat kif statistiċi juru li pajjiżi family friendly measures, miżuri li jgħinu lil familja huma iżjed kuntenti u allura l-prestazzjoni tal-impjegati fuq il-post tax-xogħol tkun ħafna aħjar. U din allura għandna tajna għal quddiem biex ikollna soċjetà iktar żgħira, iktar b'saħħitha li nistgħu nibbilanċjaw lil xulxin għax dik hija soċjetà finalment bil-kontribuzzjoni ta' kulħadd u nsibu wkoll importanti ħafna bilanċ bejn tat-dar u l-ħajja tax-xogħol għax din hija realtà. F'dan il-kuntest, il-Ministru Helena Dalli sostniet il-bżonn li l-postijiet tax-xogħol f'pajjiżna jkunu iktar flessibbli għal ħaddiema. Dan fi sfond ta' statistika li turi żieda bla preċedent fin-numru ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Innotat li minkejja li l-Gvern qed joffri miżuri għad dispożizzjoni kemm ta' nisa u kif ukoll tal-irġiel, l-istereotipi għadhom jeżistu. Hawnhekk il-Ministru referiet għal miżuri li se jkunu diskussi fi żmien li ġej li jindirizzaw realtà li mhuwiex biss il-missier li jaħdem għall-familja, iżda anki l-om, miżuri bħal sik speċjali għal meta jimirdu tfal. Din għandna realtà u aħna rridu nmexxuha din ir-realtà, ma ħallux timxi waħedha, imma nmexxuha biex ikun win-win kemm għal min jimpjega u kemm għall-impjegati.